F'temp ta' 9 tiem il-Gvern tal-Labor injora għal kollox l-sfidi li qed ħabtu wiċċhom magħhom l-infermieri, it-tobba, l-għalliema u l-LSIs u naqas milli jindirizza l-problemi kbar li jeżistu f'dawn is-setturi. Minflok, it-tlieta filgħaxija, il-Prim Ministru ta' pajjiżna oġbu li uża ton bħal donnu indirizza meeting tal-Labor fil-Parlament fil-kontro replika tiegħu għal budget 2023. F'attakk partiġanu diviżiv wieħed wara l-ieħor, Robert Abela għażel li jkompli bl-istess narrattiva tal-Ministru Clyde Caruana tal-intom u aħna. Iżda xirid illi l-familji tiegħu u pajjiżu jibqa' miexi l-qudiem. Kalm, qiegħed. Ħadd ieħor għandu twemmin differenti tagħkom u tagħna intom ta' faċċata tiegħi. Fil-waqt li ftaħar biċ-ċertezza u l-istabbilità Abela ma offre ebda soluzzjoni għall-inċertezzi li qed ħabtu wiċċhom magħhom il-ħaddiema tal-Air Malta aktar minn ġimgħa wara li qalilna li jista' jkollna Air Malta 2. Prim Ministru ma ndirizzax il-fatt li xahar wara li ieħor nisimgħu dwar in-nuqqas ta' edukaturi f'pajjiżna injora l kollox is-sitwazzjoni disprata fit-toroq Maltin bit-traffiku qawwi u fatalitajiet illi sfortunatament jibqgħu jiżdiedu. Fil-waqt li nesa l-kollox in-nuqqas ta' infermiera, s-sitwazzjoni li jinsabu fiha l-istudenti tas-saħħa is-sodod fil-kuruturi u taħt l-art fl-Isptar Mater Dei kif ukoll is-sitwazzjoni prekarja fil-qasam tal-kura psikjatrika. Ebda referenza lanqas lejn l-ammont qawwi ta' mediċini out of stock fl-Isptar Mater Dei. U sintendi, bħalma kien mistenni, ma wieġeb assolutament xejn dwar Stewart Healthcare. Minflok baqa' jinfex f'tajjir mhux biss fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista, iżda saħansitra għajjar estremista l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista fil-Gvern. L-istess amministrazzjoni li ħatret mingħajr problemi lill-eks deputat mexxej Laburista George Abela bħala President tar-Repubblika.